Giuseppe! Mela bqajt li, taf kemm li nistennik, Giuseppe, taf kemm li nistennik! Tant stajt bonġo ta' għandi nas fuqi. Bicċa ta' werżieq, għasħallini nurqod dal-lejl. Giuseppe, tgħidlix li tibża minn daqsxejn ta' werżieq, ma konx taf taqbad toħroġ mill-kamra tiegħek u tbedu minnek x'affarijiet daw. Ejja ħosra kappellon, il-werżieq ġu kaxa ta' suffarini qiegħed fil-kamra ta' sudda tiegħi. Qed irabbeħiena. Aħjar trabbi ftit meħ f'moħħok, Giuseppe, u tista' tgħidli fejn baqa' konsu dal-għodu. Liħor, mara jien nurqod ma' kunsu xkol waħda. Ara vera, donkom apposta tagħmlu li lili, apposta Santa Marija hu paċenza bija. Giuseppe, taf li nirrid immur nara l-għodi ta' George Cross il-bet illum. Ara liħor, kieku għat li qabel kont niġi miegħek kappellon. Essa l-ħat pjanojt li ma għamil xej, jena? Ma tagħmel xejn, inti u konsul lum tridu tmorru tbajdu s-sala qabel ma jiena npoġġi s-siġġiet f'posthom. U għalija tinkwitax, għalija ġej wiġi ta' debba biż-żiemel u biex nallek id-dritti qed ninkwitax suppost li ġoġi. Ara daqsxejn, ara fejn. Wasal s-Sinjur, ejja konsu, ejja! Ejja kons. Bonġu għalik, ħbib. Bonġo kons. Lanqas għalaqt, għajn ma għindu l-lejl, hemm xi ħadd mill-ġirien għandu irżieq fil-kamra tiegħu u qasħallini nirqod sekonda li sekonda. Inkunnu f'minu, immur inwerzaq ngħid ġew id-neħ u mbagħad nikdimilu bħal Mike Tyson. Ħallek m'għamel werżieq, konsu, il-kappellun, illum sejjer il-belt, jora lil George. George hu, George minu, George dok li beħed donat. U issa jem ferx jofek nuf daqs kem juf nis dungraj. Mux George Bush hux. Sejjer nara ċerimonja tal-George Cross. Ora jien ma minnet niprofa nitkellem ma żewġ timħoħ vojta intom li importakom biss issa li tmorru fis-sala għandkom is-siment, il-ġej u trab tal-kolor u tibdew taħtu. Ara, ġibtilkom żewġ kibnietel ara posta ġodda. Bex ġej. Kbir għalik, Giuseppe. U konsu, iż-żajr għalik għax inti tibża mill-loli, mux hekk allura qed forsi tisboħ it-ċoklaturi. Melex nemel ma nisboħ dul-pinsel jaqisum il-mustaċċi tiegħek, Giuseppe. Esma kappellon, jena bil-roller naħdem. Konsu, biex taħdem inti bdaqt taħdem mhux bir-roller. Roller kappellon, u veru ħankun fil-baxx imma nintrabat bil-harness u nilbes is-safety shoes, il-helmet minħabba tal-union mhux hekk għandha miktuba fil-collective agreement hija. Konsu! U inti kappellon, ngħid jiena għax ma tiġix tgħinna fis-sala, flok sejjer tura l-George on the Cross. Efimni, Konsu, għandek raġun, u jiena il-verità se ngħidlek. Jien vera nixtieq niġinejkom. U minn qalbi nixtieq niġinejkom, imma jrid immur il-bet u x'in ikun il-bet l-ispirtu tiegħi ħajkun magħkom. Imma l-wiġi tad-debba diġà ngħidu l-kappara. Ta' kollu xedwa. Ta' x'kien? Konsu, murara. Bil-mod, ara tikser sajk, toħ kappellon. Ejja, konsu, obdem li għajdlek il-kappellon, għax duk bnidem ta' integrita, jek jgħidlek mow. Ekku, Konsu, Giuseppe, mur miegħu. Għan saffar mux immur miegħu, mur konsu lejlek. U għajjem ximijaj. Lejlek għall-ewwel mow. Ara jena u koll, ħammur nurek, jew hekk qabdetni l-kurzito. Lanqas mux xinu jiġri hemm isfel ħasra, kien hemm wieġi tad-debba ġej biż-żiemel. Ħarab għurżieq minn ġottieqa tal-kamra tiegħek Giuseppe. Ġifu iż-żiemel sfratta u miski wieġi spiċċa fl-art. U tgħid xemm miski qasam rużu wkoll toja ħasra, tuf xemm hemm isfel. Ej, werżieq mit-tieqa tal-kamra tiegħek Giuseppe. U sallek mill-werżieq, issa dak li ħarab. Issa naqbad ieħor u minn tixtura l-kappellon miskin kif sor isfermew tħu. Isma' kappellon. Jien smajt sew meta qedtilna illi kieku konti ġitejna s-sala imbajdu kieku inti sejjer tura il-George Bush on the Cross bid-donuts
il-belt! Lester ruħek għal-ġurnu ta' xol ġossala għal-kappellon! U ħabat tajjeb, għax jien ma niddendilx waħdi fuq il-fallakka, enta l-mi għajdu gravi. Allura fuq il-fallakka ħaddendilni. Wawa, do għalik, tajjeb, għax jien bil-roller naħdem. Mejjed biex naru kim dendel kappellon. Tajjeb laħna. U kif kum fuq il-fallakka nirbtuk minn sajk u prova l-bungee jumping. Konsolante tajk! Fej taħseb li sejjer? Maħna neħdu għadrawa noqogħdu noħorġu kull ġimgħa. U għajja importanti di ġus. Sejr sart il-barbier naqta' xar. Sewwa tmur taqta' xarek waqt il-ħin tax-xogħol. Ara ieħor, mela waqt il-ħin tax-xogħol xari ma jikbirx ukoll. Tlaq. Ara vera għandi salib bieħta. Iktar mis-salib li tana Re George. Le ma jistax ikun. La jiġi ngħidlu ta' żgur ngħidlu. Ara x'sa ngħidlek Mario għax issa dejjaqni. Hawn jienek manda u li ngħid. Ma jaqbillix ngħidu hekk. Ħabib tiegħi Mario. Ilni ħafna biex ngħidlek hija. Irrid insib metodu ieħor kif ngħidlu. Jekk qed tfittex it-trabel, issa wasal l-iżmien. Jekk qed tfittex it-trabel, norik jiena min jien. Jekk iddejjaq tax-xogħol, les nagħmillek favur, nibgħatek ma' tertej fuq sodda f'nofs ta' korrutur. Xeba tajba sanatejn. Jien qatt ma fittix titrabel għax mhux tifel ħażin. Bħalma qallilna l-lider ejja nħobbu l-xulxin. Imma jekk din l-istorja mill-ħażin tmur għall-ar lest ninxammar il-kmiem għax jiena soldat tal-azzar għax ħabbistieli. Xeba tajba sanatik. Abżet li mux bitċajt. Abżet li mux bitċajt. Warrab minn nofs, warrab li għax spizjajt. Warrab minn nofs għax il-veru spizjajt. Ġajġajt jinġuż. Sibtu magħluq għax il-barbier tiegħi ma rjaq ta' xahru għand barbier ieħor. Inti hawn tgħidli xi ħaġa? Aw sieħbi, kemm immissjajtek dal-ħin kollu li ma kontx hawn. Hemm nalla tkun inta x'ma nafx nagħmel minn għajrek. Ejni waħda ħanqhom waħda. Itla bil-mod. Da xinu, terremot ta' Joseph da? Tajba ġietek xarek? Ma tajtu xetlek maran barberi ieħor. Ejna ngħidu li xulxin da x'inhu ġej sarib George Cross
ġo Malta, konna ta' tfal, nieħdu kollox kultant biċċajt. Imma mbagħad hu meta tidħol ċerti ħaduna minn tal-iskola biex naraw il-George Cross. U jibdejt ngħidilhom da George Cross jaħseb xi kurċifiż kbir. Għax niftakar maħabba btej, mort rabtulhom bil-Malti u mornejna il-belt biex naraw il-re. U konna waħda fil-folla li kienem San George, ma għala xej kien dak. Ftakar li konna emmek u ġi jitkellem il-gvernatur, insomma beda for your gallantry u ħafna ftaħir ma dak il-bombi kollha. ħaġa memorabli sabiħ u li for gallantry ħadni il-poplu Malti. Għax il-poplu Malti sofraw attakki tal-gwerra proporzjon daqs li sofrit Londra u l-Ingilterra. Voldiri għana konna xismu zaħru ma qlajna ħana qlajna bli. Il-George Cross daħlu għafros fraskom mux tawilna il-George Cross irbaħnija. Jiena għal-grazzja tal-la għandi nisa neħħija l-dimu għal-ismi. Dik irbaħta. Għaw ħafna Maltin li għandhom ittri għaritimom. Nisa irġil għandhom l-ittri għaritimom. Ineħħu dawk l-ittri, dak ma jneħħuhomx mi għaritimom. Għanġak rebħuhom. Dawk studjaw, għadmu u għaddaw l-eżami. Jixir ilhom ikollhom l-ittri għaritimom, ekk jixir ila Malta ikolla l-George Cross fuq il-bandiera tagħha. Dik li tiddistingwina, dik li turi id-batija li batajna fil-gwerra, kif inneħuwa. Dik batajna li hija, dik min jaf kien batija. Come prima, più di prima, ti amerò. Nerenine, nene. Kemm intintunat kemm taf tkanta? Ejja? Ejja. Dik kont rixta bil-Malti jiena ta'. Come prima? Ejja. Kif kien? Kienet edha xtera prima din il-ġimgħa forsi rbaħt. Is-sibt liħor, ħsibtu tiegħi tajt x'kien fraħt. Da kamilek kanta, ġus? 50 sena. 50 sena, Improvjajta vera, Fil-program tal-lum għazilna kantanti kanta stil ta' kanzunetti kontinentali, Signori Tony Agius. Tony Agius, kif aħna tonx bejn? Smajt ħafna fuqek imma jistu ftit smajtek tkanta lilek jiena, però smajt illi kont wieħed mill- Ek suppost jgħidu, mux jinnajt jgħidu n-nis. Pero naf li għandek single ma' Carmen Xkemri. U għadu ma' Carmen Xkemri, dikka kienet, biex najdek jena, dikka kienet kważi prova. Dikka kien hemm Sur Mast, kien ġabara mill-festival, l-ewwel festival Malti tal-kanzunetta Maltija, u batalija għalli nixtieq kantali dil-kanzunetta. Jina ċettajtu xek. U naħseb l-ewwel waħda Maltija li kienet dik, għax qabel kienu jkunu ħafna talana u ħafna affarijiet hekk, tifhem. U deċidajna kienet l-għada tal-festa ma' Vitorin. U għandek idea meta ħarġet dik? Dik naħseb xi 1962-63, hemmhekk fil-bidu. U maħrix iktar wara Tom? Le, maħrix. Qabel ngħidu għal xiex maħrix iktar, nibdew kif bdiet il-karriera tiegħek. Karriera tiegħi bdiet kombinazzjoni, qabat ma' tfajlan insertat oħt il-mara ta' Joe Grek. Mort Bormlan, intqajna, għalt titkellimni xaxuna u r-raġel toħti. Għattila mela minnu raġel toħti, għalt li Joe Grek. Għatli, għattila da zgulli nafu, għatli xtaf, għattila uħan kanta, għatli tkanta, għatli da zgulli mela ma tkantax, għatli kanta għasin kalnek iktar, għatli tuqqani għal xajt qoddimu, għattila jena ġieli nkanta l-premier, għatli tkantax, la ma nkantax. Fil-intermission, kont sanajlek fil-halftime, fil-intermission nżil tismer, tlajt kien hemm Valerio kont nkanta l-premier miegħu, għatlu l-Marja, għalli namluha.
U kantajt, u l-mara spiċċat għalli, jekk ma tkantax ma nkellmekx. Tkun tajjeb daqshekk. U bdejt toħosem fil-festival? Iwa, tħalt fetti li nidħol festival u ġejt it-tieni. Sewa. Jafhom kulħadd, 20 kantant, u sibt il-Ledwin Gallia rebaħ l-ewwel. Daqxej. Dak iż-żmien kienu kantanti popolari. Żgur, kont ġdid ħafna ħadd. Tantu hekk mort niġġieled ma' wieħed fuq it-Times għalli there was Tony Agius a dark horse. Jien ħsibtu peress il-mamma tiegħek kienu jgħidu la tażjiem, mort nagħmel għalih. Ħsibtu qed jajjarni jien bil-laqa. U ġejt it-tieni, u tiġi t-tieni wara Edwin Gallia hija xi ħaġa ġbir. Qatt mela nkompli, naħseb hija tajjeb. Is-sena ta' wara ġejt it-tielet u s-sena ta' wara ġejt l-ewwel. U minn hemm dejt imbagħad fil-Malta Song Festival su għaddej u dejjem nagħti. U dejjem għax rajt ir-ritratti bit-taxi. Kważi fejn tħalt mhux biex nitkessa imma dejjem kont post ir-rebbieħa. Ħalli ma tgħidix inti ngħidha jiena l-impressjoni li tawni li inti kont għal dak iż-żmien l-iktar kantant promettenti li kien hemm dak iż-żmien hawn Malta. Naħseb. Imma mbagħad ġara xi ħaġa sfortunatament. Eżatt, tara fil-1964 biss kien hawn votazzjoni għal kantant ġejt l-ewwel. All right. Tifhem fordris tal-komplament. Għajdinna x'ġara tom. Ġara konna naħdem il-Barren Basket, jien kont kuljum, jien zanzantu, jien ftaħtu hemmhekk, bwantatu jien. L-ewwel kantant li kont hemmhekk jiena. U darba minnhom konna daqsxejn neqsim min-nies u fettlinna niftehmu li jekk jibatna ftit mien immorru nduru dawra. Naraw għax mbagħad jiftħu wara, jiftħu nightclubs, u fettlinna mmorru sal-Palm Beach, u ma kienx Palm Beach. Spiċċajna mill-Palm Beach, tlaqna u tħanna ġolajt. Id-dramer baqa' mejjed u bqajt maħnuq. U issa, xarejn oħra, 3 xhur oħra f'Lulju, nagħlaq 50 sena ma nkantax. Ilek ma tkanta 50 sena? 50 sena fin-najt. Għax ħabat bil-karozza u x-xokk mar li fi Grizmejja. Mort għand professur ta' Claudio Villa, mort Harley Street, professuri. Irvinani, f'Buċi biex nġibalura, ma ġejta jibqat. Sewa. U prova tkanta xi biċċa llum. Wara 50 sena llum darba li ħadd. Ejwa, ħa nipprova ta' fil-għaliex għax li għandi recordings kont irrikordjajthom fuq tape minn daw ir-riem daqshekk bil-mikrofon qudiemu. U nixtieq kolli xi ħaġa diġitali tal-lum jaħasra. Tara, fingers crossed mela tom. Hekk nipprova. All right, good luck. Nipprova, grazzi. Come prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita ti darò. Per un sogno rivederti, accarezzarti. Tra le mani, le tue mani, stringere ancora. Il mio mondo, tutto il mondo, sai per me, a nessuno voglio bene come a te. Ogni giorno, ogni istante, dolcemente ti dirò, come prima, più di prima t'amerò. Sogno rivederti, accarezzarti, fra le mani le tue mani, stringere ancora il mio mondo, tutto il mondo, sai per me, a nessuno voglio bene come te, ogni giorno, ogni istante, dolcemente ti dirò come prima, più di prima t'amerò. Konsu ja ħasra. Ta' xaqalbek. Imma, isma' nisim. Huwa importanti ħafna li inti ħabib tiegħi tkun taf ftit id-daqsxejn lingwa Ingliża. Ma jistax ikun kull darba li jiġi soldat Ingliż
meta tiltaqa' miegħu tajdu dejjem l-istess affarijiet, x'tajdu bħal. Doqgħod tajdu Viva Wayne Rooney Manchester United, da xi klimu konsu da ma jifmek. Kallejna kappellon, jiena nuf bl-Ingliż iktar milli taħseb enta. Ismani konsu, ismani. Ħanibdew bi ftit kliem bażiku. Sewa. Mela konsu, ismani sewa. Ħanalmek kif għandek issejjaħ bniedem biex jersaq lejk. Attent konsu, ismani sewa. Qed nisimgħak. Mela, biex issejjaħ bniedem jersaq lejk, tittajdlu bl-Ingliż come here. Come here. Bravo, Kons, bravo. Issa qod attent, ħanamlu eżempju prattiku. Fej sejjer. Konsu, come here. Come here. Bravo, Konsu, kemm inti bravo. Issa ħanalmek xi ħaġa oħra, Konsu. Issa se nagħlmek kif tibgħat lil dak il-persuna lura minn fejn ġie. Denova, kappellon. Ħanorijelek. Come here, Cappellanos. Ma x'paċenzja ritmi. Bonjour, dear. How are you tomorrow? Come here, Giuseppe. Fej sejja, Giuseppe. Ewa smajtux dongrej. Kaċċini għax jaf kelma bl-Ingliż. Ejjalaw, Giuseppe, ejjalaw. Hemm xamet fajnek, Giuseppe. Ħallini kappellun, kelli xi ngħid maxmum. U jfajjel li doqqa u ħadni eżattaw anke noċċolik is-sillej. Konsu, għala kemm hu ħafif l-Ingliż. Mela, Giuseppe bl-Ingliż hija Joseph. Ġewwa. X'mon li ġilet ma' Giuseppe hija Simon. Simon. Ġlieda bl-Ingliż tfisser fight. Mela, Joseph and Simon, fight. Għana zur kappellon terġa' stabba di l-vol politika x'nitlaq l-emmi, into? Doqli noti ferriħin, ħalli nisfoga fisfin, u f'kif id-dejjaq nisma' lil Joseph. Lili please toqli l-istess, ħalli neħi mill-istress, għalix id-dejjaq nisma' lil Simon. Irrit lil Simon, ma nixbaqat nispenda sfin, speċjalment jekk tiġi Kristin. Doqilna l-pjano kif trid, nizzablu naqtaw l-abtit, xbajna nisimaw dwar Simon. Irrid lil Joseph, indur bil-qalb isni rokkel, speċjalment jekk tiġi Michelle. Din in-nisma l-bużuttil, kemmu faqa għandu stil, jiena najjad viva Simon. Din in-nisma l-muskat, taħt it-tinda nar taħat, jiena najjad viva Joseph. Dumby dumby dubby dum, dumby dumby dubby dum, dumby dumby dubby dum, dumby. Doqqilna l-pjano kif trid, bosta daħtalna l-abtit, xbajna nisimaw dwar Simon.